Fit-tmiem il-ġimgħa, l-Aġenzija Infrastruttura Malta se tkun qed tiftaħ mill-ġdid vjar Santa Luċija jew kif inhi magħrufa t-Tela tal-Addolorata lejn id-direzzjoni tan-naħa t'isfel tal-pajjiż. Din hija triq arterjali bejn il-flyovers il-ġodda tal-proġett tal-Marsa u l-min il-ġodda li qed jinbnew taħt ir-roundabout ta' Santa Luċija. Din il-karreġġata li hija attwal minn kilometru tibda mill-flyover fit-Tela tal-Addolorata u tiftaħ b'żewġ korsiji mill-Marsa għal Santa Luċija. Fil-ġimgħat li ġejjin se jinfetħu wkoll iż-żewġ korsiji ta' din it-triq fid-direzzjoni opposta minn Santa Luċija għal Marsa. F'konferenza l-aħbarijiet, il-Ministru l-Infrastruttura Ejjin Borġ qal kif dan huwa proġett importanti hekk kif huwa kurutur importanti għan-nofsinhar tal-pajjiż. Sal-aħħar tas-sena dan il-Gvern Infrastructure Malta l-Ministeru li jiena mmexxi se nkunu qed nagħtu il-proġett tal-Marsa b'7 flyovers iżda anke dawn il-mini ta' Santa Luċija. Fl-istess konferenza tkellem ukoll is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Fondi Ewropej Stefan Trinzot Pardi. Huwa qal kif dan il-proġett sejn l-infrastruttura tal-pajjiż u se jkun qed inaqqas l-emissjonijiet u l-ħin ta' stennija. Proġett li se jkun qed iwassal għal nefqa ta' 18 miljun euro kofinanzjat fondi tal-Unjoni Ewropea li se jkun qed ifisser mhux biss wieħed mill-ikbar miżuri ta' infrastruttura li sar fin-naħa t'isfel ta' Malta li żgur li se jbiddel u se jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tan-nies.